L-andament ta' żmien il-festi f'pajjiżna kien wieħed eċċezzjonali għall-lukandi u r-ristoranti. Dan fi kliem il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti Tony Zara li stqar li n-numru ta' turisti li qed jażlu lil pajjiżna għal żmien il-festi qed ikun dejjem akbar. Ir-riżultati ta' nies li qed jaslu Malta qed kull sena jmorru għall-aħjar. U dis-sena ma kienx eċċezzjoni raġajna u rġajna morna għall-aħjar. L-andament allura kien wieħed fejn kellek iktar nies ġejjin Malta u allura għandek iktar nies li qed jużaw il-faċilitajiet tal-lukandi. Bir-ristoranti wkoll gawdew fi żmien il-miliet u l-ewwel tas-sena. Ristoranti li fil-maġġoranza tagħhom kienu kollha mimlijin bin-nies. Bil-President tal-MHRA tenna li fil-maġġoranza tagħhom ir-ristoranti marru aħjar mis-sena preċedenti. Ir-ristoranti wkoll jidhru li marru tajjeb fl-ewwel tas-sena u fl-aħħar tas-sena. Ikun hemm min imur daqsxejn aħjar u jkun hemm min ma jmurx daqshekk tajjeb, imma ġeneralment kulħadd kien aħjar mis-sena ta' qabel. Il-President tal-MHRA jitkellem ukoll dwar il-menti li saru minn sidin tar-ristoranti li jinsabu l-bot mill-qalba taċ-ċelebrazzjonijiet li ma kellhomx klijenti daqs ristoranti li fost oħrajn jinsabu fil-Belt Valletta. Huwa spjega li dan huwa fenomenu li jiġri f'kull pajjiż u għalhekk tenna li jaħtieġ li żoni turistiċi oħra bħal San Ġiljan jintroduċu idea ġodda sabiex ikunu l-alternattiva għat-turisti li jaslu f'pajjiżna f'dawn iż-żminijiet. In-nies qed jiċċelebraw iktar barra u kien hemm ħafna iktar nies li marru l-belt dis-sena mis-sinta. Allura l-ristoranti u l-postijiet tal-belt marru ħafna iktar aħjar. Issa tista' tkun effettwat xi ftit postijiet bħal Paċeville. Però Paċeville iridu jikkompetu bħalma jrid jagħmel kulħadd fid-dinja u jivvintaw lilhom jerġgħu jivvintaw lilhom innifshom. Is-Sur Zara uża l-eżempju ta' Londra, belt li nhar l-ewwel tas-sena toffri spettaklu mill-isbaħ tan-nar li jattira lil bosta u għalhekk postijiet oħra fl-Ingilterra jaraw inqas nies għaliex il-maġġoranza jażlu li jmorru jgawdu dan l-ispettaklu. Madankollu Zara sostna li l-pajjiż kollu mar tajjeb meta kkumparat mas-sena li għaddiet. Overall jekk nieħdu l-pajjiż bħala pajjiż wieħed, allura l-pajjiż mar aħjar overall milli morna s-sena ta' qabel. Pożittiv ħafna fuq is-sitwazzjoni li kellna fl-aħħar tas-sena u pożittiv ħafna wkoll għal dis-sena li qegħdin fiha issa.